tinsab lesta biex tilqa' wieħed mill-aktar avvenimenti mużikali mistennija tas-sajf. L-artist internazzjonali Pitbull li se jkun qed jagħti l-ispettaklu live fil-Park Nazzjonali ta' Taqali fit-2 ta' Awwissu li ġej. Magħruf madwar id-dinja bħala Mr. Worldwide, Pitbull bena karriera impressjonanti batta suċċessi li ddominaw il-klassifiċi internazzjonali. Fost is-suċċessi Give Me Everything, Don't Stop the Party, Rain Over Me u Fireball. I'm a fireball. Il-kunċerti tiegħu huma magħrufa għal produzzjoni fuq skala kbira, interazzjoni kontinwa mal-udjenza u atmosfera li ddawwar kull spazju festa kollettiva. Fil-kunċert se jħu ukoll il-John magħruf l-aktar għal Turn Down for What You Get Low, artist li se jgarantixxi atmosfera mill-isbaħ mill-bidu sa tmiem. L-ispettaklu f'Taqali se jkun akkumpanjat mill-band live ta' Pitbull, The Agents, kif ukoll miż-żeffina The Most Bad Ones, u se jinkludi viżwali spettakolari u effetti pirotekniċi li se jdawlu s-sema tas-sajf Malti. L-organizzaturi sostnew li fit-2 ta' Awwissu Malta mhux biss se tospita kunċert, iżda ċelebrazzjoni vera ta' mużika, enerġija u għaqda. Lejla li mistennija tħalli marka qawwija fuq il-kalendarju kulturali tas-sajf 2026. Aktar dettalji dwar il-kunċert jinkisbu fuq is-sit tvmnews.mt.